Dwar l-er Malta, il-gvern jir rispondi ebda domanda. Kien waqt il-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari ta' tnejn flaxija lill-Ministru Tonio Fenek intalab jagħti dettalji dwar il-proċess ta' ristrutturar fil-linja nazzjonali tal-ajru. L-unika tweġiba tiegħu kienet il-konxjament se li ma jwieġibx mistoqsijiet dwar l-Er Malta. Jiena konċjament iva ngħid li ħadd id-deċiżjoni ta' jef kien mal-Er Malta li f'dan l-istadju ma natux tali informazzjoni u ddim din latitudni intervjena l-kap tal-oppozizjoni Joseph Muscat. Eċ jamel b'din id-dikjerazzjoni l-ministru għallura jerfa responsabilta wahdu ta' da' kollu li għati sirissa fl-ermal ta' ux għatijajt għallura u koll l-oppozizjoni, mux bis mux tiġi konsultata imma laqqas tiġi informata. Tonjo Fenekis da' baqa jinsisti li ma jati ebda dettalji polisi li dak li għoritat mal malta f'dan l ma t-inatax risposta parlamentari. Fost il-mistoqsijiet li Tonjo Fenek ir li wieġeb kien hemm dik biex jikkonferma jekk hux minnu li fl-aħħar xhur abdu aktar minn 20 konsulent barrani. Jaf il-Ministru t tqabdu aktar minn 20 konsulent barrani ma tu dawn l-aħħar Mr. Franzi. Il-domanda li t-ziri għata natura sensittiva u kummerċjalment ma sextingħata id deputat meċxej la Budistan ġlu farruġa staqs l-Tonio xem konfidenzja li f-mistoqsija dwar kamil gvern et aqabbat konsulenti baranin fler Malta fi żmien meta l-ħaddima qed jintal l tiraw jirtiraw kmini. Jekk u xie vera tik konferma jekk l-Ermalta ix et aqabbat konsulenti baranin. Dika kommeċa men sensitiva għolik. Tonjo Fenek reġa' wieġeb il-li kif għal diversi drabi f'din is seduta ebda mistoqsijid war l ermalta Malta mu se mil-gvern. Waqt l ħin tal-mistoqsijid baqaw muxin wieġba u kol domandi tal-deputati laburisti Leo Brinkat u Alfred Sant.